Fis-sit storiku tal-Palazz tal-Inkwiżitur, grupp ta' Maltin li jaħdmu l-Bizzilla ingħaqdu biex ifakru l-Jum Internazzjonali dedikat għall-Bizzilla. Iċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-jum bdiet b'inizjattiva ta' żewġ persuni fl-2015 ġabru nies minn kull rokna tad-dinja li jaħdmu l-Bizzilla u llum il-ġurnata dan il-jum ilaqqa flimkien mal-1000 persuna bl-istess passjoni. Fil-Palazz tal-Inkwiżitur iltqajna ma' tifla ta' 11-il sena li diġà bdiet taħdem il-Bizzilla. Għandi 11 sena, il-ma nitgħallem minn Novembru u bħalissa qed nagħmel dojler bil-kuluri bħal dan u qed nagħmel brimba s'issa. Tkellimna wkoll mal-kuratriċi Anna Maria Gatt li spjegat it-tipi differenti tal-Bizzilla fosthom dawk magħrufa bħala tal-festuni u tal-balla li jirrikjedu teknika differenti. Hija ċċennata l-kollezzjoni ta' kostumi u tessuti li qed tittella fil-palazz stess. Din il-kollezzjoni qed tilqa' donazzjonijiet ta' disinji u bizzilla bilan li jsir studju u esibizzjonijiet fuq dawn l-artifatti. Inħeġġeġ il-kull min jixtieq li jpoġġi bil-qiegħda, jagħmel il-trajbu fuq ħoġru, jipprova, ma jgħidlix ma nafx jew m'għandix paċenzja, l-ewwel ipprova u nħeġġeġ ħafna liż-żgħażagħ. M'għandekx etajiet biex taħdem il-bizzilla, m'għandekx għalfejn tkun anzjan u mara biss. Illum il-ġurnata kif qed taraw għandek irġiel u subien u ġuventu li jaħdmuha. Il-kuratriċi ħeġġet aktar persuni biex jitgħallmu din is-sena tant rikka.